Inselmilkom u nirringrazzjakom tal-li għanaqattu magħna għal din il-konferenza tal-aħbarijiet sabiex nagħtikom ir-reazzjoni tiegħi għall-aħbar li ir-raġel ta' l-Onorevoli Giovanna De Bono tressaq il-qorti aktar kmieni illum. Kif għadt diversi drabi sa minn meta nqala dan il-każ, jien kont se nistenna il-konklużjoni tal-investigazzjoni tal-Pulizija u nimxi minn hemm. La darba issa nafu li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija waslu biex tressaq ir-raġel ta' Giovanna De Bono, allura wasal il-mument li jiena nieħu azzjoni. U qed nieħu azzjoni minnu fih. Hekk kif sirt naf bl-aħbar, jiena sejjaħt minnu fih lil Giovanna De Bono sabiex nisma' x'għandha xi tajti. Wara din il-laqa, jiena irċevejt ittra ta' riżenja tal-Onorevoli De Bono li fiha hija qed tirriżenja mill-Partit Nazzjonalista u mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. B'hekk hija se tkun tista' tiddefendi isimha u isem il-familja tagħha kif għandha kull dritt li tagħmel bl-akbar serenità. Irrid inħabbar illi jiena aċċettajt ir-riżenja ta' Giovanna De Bono mill-Partit Nazzjonalista u mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dan ifisser li l-Onorevoli De Bono mhux ser tibqa' parti mill-partit jew mill-Grupp Parlamentari u ser tpoġġi fil-Parlament bħala deputat indipendenti. Irrid ngħid li jiena aċċettajt din ir-riżenja b'dispjaċir għaliex inqis li Giovanna De Bono tat servizz kbir u twil lil pajjiż kollu imma b'dom partikolari lil Għawdex. Irrid infakkar li l-akkużi tressqu fil-konfront tar-raġel tagħha u mhux fil-konfront tagħha. Madankollu jiena nħoss li peress li Giovanna De Bono kienet Ministru għal Għawdex fi żmien li seħħ dak li qiegħed jiġi allegat, il-pożizzjoni tagħha fil-partit mhix aktar tenibbli sakemm ikun hemm dawn l-akkużi fil-konfront tar-raġel tagħha. Naturalment jiena konxju mill-fatt li dan l-iżvilupp ikompli jpoġġi lill-Partit Nazzjonalista f'diffikultà fil-Gżira Awċija. Ftit jemilu kellna r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li għalina f'Għawdex ma kienx tajjeb daqskemm xtaqnieh. Riżultat li kien kontra ix-xejra f'Malta fejn għamilna bħala partit avvanzi kbar. Matul l-aħħar jiem jiena smajt mingħand bosta nies li jħossu li l-partit m'għandux biżżejjed preżenza f'Għawdex. Jiena ħadd dan il-messaġġ u lest nieħu kull deċiżjoni meħtieġa sabiex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jissaħħaħ f'Għawdex. Għaldaqstant, illum qed inħabbar illi tlabt lis-Segretarju Ġenerali Chris Said iħalli il-kariga tiegħu ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit sabiex jiffoka esklusivament fuq Għawdex. Bħala deputat elett minn Għawdex u bħala Shadow Minister tal-Oppożizzjoni għal Għawdex. L-inkarigu li qed nagħti lil Chris huwa ċar. Jiena rrid li Għawdex jerġa' jsir fortizza tal-Partit Nazzjonalista kif dejjem kien u rrid illi l-Awċin jerġgħu iħossu li l-Partit Nazzjonalista huwa id-dar naturali tagħhom illum qabel għada. Irrid ngħid illi Chris Said aċċetta minnu fih it-talba tiegħi b'umiltà u lejaltà. U għaldaqstant hekk kif jiskadi t-terminu ta' sentejn tal-kariga tiegħu bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit fl-aħħar ta' dan ix-xahar, huwa mhux ser jerġa' jikkontesta din il-kariga sabiex jaqdi ir-rwol li jiena tajtu f'Għawdex. Irrid nieħu l-okkażjoni sabiex pubblikament nirringrazzja lil Chris Said
tal-ħidma kbira illi għamel bħala segretarju ġenerali matul dawn l-aħħar sentejn. Bis-sem u s-saħħa tiegħu għamilna passi kbar fil-proċess ta' tiġdid tal-Partit Nazzjonalista u għamilna wkoll avvanzi importanti fl-elezzjonijiet riċenti tal-Kunsilli Lokali. U bis-sem tiegħu m'għandix dubju li l-partit ser jerġa' jissaħħaħ f'Għawdex. Biex nagħlaq, irrid nibgħat messaġġ ċar. Meta jiena għadt li rrid iwettaq stil ta' politika differenti mibni fuq l-onestà, ma kienx kliem fil-vojt. Għal darb'oħra llum, il-kliem dwar l-onestà politika qiegħed inwettaqhom fil-prattika. Għalhekk qed nieħu deċiżjonijiet immedjati, anki jekk deċiżjonijiet ibsa. Jiena naf li n-nies jippretendu l-ogħla standards mingħand il-politiċi. Għalhekk qed nistinka biex nilħaq l-ogħla standards. Jiena naf li l-Maltin u l-Awċin japprezzaw is-serjetà fil-politika. Għalhekk qiegħed inbiddel il-mod ta' kif issir il-politika f'pajjiżna.